Isħana irrankazzew, it-temperaturi olew ġimilhom u s-sitwazzjoni fil-ħabs għadha l-istess. Bil-priġunieri li tkellmu ma' Net News jispjegaw li qed jgħixu f'ambjent inuman. Din hija l-istess sitwazzjoni li tkellem fuqha ir-rapport li sar mill-Kunsill tal-Ewropa li jsemmi trattament inuman lejn il-priġunieri f'Division 6 u dan kien konfermat lil Net News mill-priġunieri infushom. Daħruni s-sik, dik l-isħana, bila fan, bila xejn. U ħafna batija u jipprovaw jibbażżewk, jħalluk fis-sħana il-bib fih naqa jisa tiqa, jgħalqu jgħalqulek il-biba jgħalqu bil-katnat insomma biex raqqas nifs ma jidħollu. Għam is-sħana u l-bib magħruf fis-seks. Jiġifieri toilettet kollha magħmuġa ġredin u ordini xil mal-ħajt. Jiġifieri l-ordini narejet mitaffidaw u l-ordin kollu tila mal-ħajt u bħal fil-arja ħabba sħana u bħal miex nad l-istir miex ixel-id-daw għamil rapport. Għadda l-ħusni ħazina u jkjum dak ħana miex ħazina Lafan, xejn, ma nafx ħanaqbad nagħmel jiena. Mhux hekk biss issa priġunier partikolari li tkellem ma' dan l-istazzjon. Spjega li hu suppost li jiddaħħal fi programm ta' riabilitazzjoni. Iżda minflok spiċċa f'ambjent li fi klimhom stess iwaslek f'post mentali verament ħażin. Għandi treatment order għall-programm u 3 snin biex ma bagħtunix il-programm laqas. U hekk hawn min jipprova jtagħna u priġunieri laqas fuqhom xejn u nibqa' nibża nispiċċa bħalhom. Fl-aħħar jiem dwar is-sħana fil-ħabs tkellem ukoll il-professur Andrew Azzopardi li staqsa diversi domandi fosthom jekk il-priġunieri u se jingħataw ilma kiesa, frott jew ġeli matul il-lejl biex tiġi evitata id-dehydration. Net News jista' jikkonferma li dan mhux il-każ, e kif priġunieri minnhom spjega kif lanqas biss jipprovdulhom ilma biex jixorbu. Anzi, jgħidulhom biex jixorbu mill-vit. Morti ngħidu għall-ilma ma kellix ilma fiċ-ċella li ma nistax nagħtik ilma, għalla għandek il-flus mis-sakketat l-ilma, għalla xrob mill-vit sal ma titla' x-xerja. Turi xini, għalla xrob mill-vit. Turi xieġifieri nixrob mill-vit. Tu mhix tinxib li taxxa ilma. Tu ma għandix ilma fiċ-ċella. Għalla lej xrob mill-vit. L-istess sors qalulna wkoll li din is-sitwazzjoni qed missanka lil persuni li għandhom problemi f'qalba.